Aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jikber il-bżonn li jkun hemm żmien stipulat biex Ministru iwieġeb domanda parlamentari. Dan intqal fl-editorjal ta' The Malta Independent fl-edizzjoni tal-ħamis bl-editurjajt li l-partit li għandu maġġoranza fil-Parlament qed jispiċċa jsarraf din il-maġġoranza f'nuqqas ta' rispett u saħansitra f'arroganza lejn l-oppożizzjoni anke meta jiġu għal mistoqsijiet parlamentari. Il-mistoqsijiet parlamentari huma essenzjali għal ħidma tal-Parlament dan fil-waqt li jipprovdu opportunità sabiex tinkiseb informazzjoni fl-interess nazzjonali. Buħut minn dawn id-domandi parlamentari saħansitra ikollhom valur ta' aħbar. L-editur qal li l-mistoqsijiet parlamentari tant għandhom importanza li f'kull seduta hemm 30 minuta dedikata għalihom dan apparti diversi domandi parlamentari li jkunu mwieġba bil-miktub. F'editorjali semma tħassib li qajmet id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Julie Zara hekk kif qalet li jeħtieġ deadline għat tweġiba ta' mistoqsija parlamentari. Hawnhekk hija kienet qed tirreferi għall-aġir tal-Ministru Clayton Bartolo f'mistoqsijiet rigward in-nefqa fil-Mediterran Film Festival. Bil-Ministru Bartolo repetutament qal li stinata risposta fis-seduta ta' wara. Iżda għaddew ix-xhur bdiet sena ġdida. Din ir-risposta beqgħet ma ingħatax. Julie Zara kienet saħqet li huwa inaċċettabbli fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna naqgħu għal dan il-livell baxx. Preżentament il-Ministri m'għandhomx deadline għal mistoqsijiet parlamentari u lanqas l-Speaker ma jista' jordnalhom biex iwiġbuhom mill-aktar fis u kull ma jista' jagħmel hu illi jgħidulhom biex ma jtawlux aktar milli hemm bżonn.